kważi l t titwemmen. Stqarrija mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fern fuq ix-xandir nazzjonali illi ħalliet li kulħadd bla klim, wara li ftit inqas minn xarejn d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija rebaħ il-kawża kontra Vital Zustiward u l-poplu ħalura l-isptarijiet Issa Chris Fernet jipprova jieħu l-mertu ta' dan kollu. Din l-isqarrija tal-Ministru Fern saret din il-ġimma meta kienet jieħu sem fil program ekstra fl-imkien ma' deputat Stephen Spiteri. Fej jitħolu l-isqarrijiet ta' udex Karen u St. Lux, da' unissa palma ta' finti, palma ta' f'Malta kolla, għaddow għant gvern il-gvern ħadum l-ura, tal-kawza il-li kienem il-qorti tal-onorevoli ta, Delija. Izdal veritaj li l-kuntraġi annullat wara deċizjoni ċara tal-imħalle Francesco de Pasquale illi sejjaħdan dan id-dil pala fraudolenti fil-waqt li kellu klimi besa l-gvern immexxi minn Roberta Bela. Wara dak li għal fern fuq il-PBS kienem barax ta' kritika kontriħ, bosta sa' sew jek il-gvern tal-Lejber jafxisħi fil-waqt li sostnew li l-Partit Laburista għandu narrativa ta' erq. Uħut għalu il-partijt laburista maġbu għalu rispet lejn l-raburisti ġenwini fil-waqt li għalu li jinsabu mbelħin li l-partijt laburista issa waqa għal dan il-level. Intant fist għarrija l-kumpanija Stewart għalet li jekk ma jkunxem tranzizjoni immedjata u effiċjenti, zgur li se jkunem impat ħażin fuq il kwalità tal-kura tal pazzienti Awnek, Stewart saħet li dejjem ġabet l-interess tal pazzienti l-ewel. Fl-istqarrija Stewart il-menta tal-fat li gvern ta' fernu għabela, F'dan il-proċess wara nuqqasta esperjenza fil-waqt li għadu ma miex kuntat maħom dwar din il-tranzizjoni. Il-kumpanija għalet u koll li daħlet il-ment formali mal-Kamra tal kummerċ Internazjonali biex tinstab soluzzjoni.